ajruplani, ferroviji, karozzi, makkinarju u bastimenti. Dawn huma fost il-modelli li hemm fl-Iskola Medja fil-Blat tal-Bajda bħala parti minn wirja imtella mill-Association of Model Engineers. Din il-wirja tiġbor taħt saqaf wieħed diversi modelli uħud magħmula mill-bidu u oħrajn li jintramaw. Dawn il-modelli saħansitra jiġu ġġudikati u jingħataw diversi premji anke barra minn xtutna. Fost oħrajn wieħed jista' jara mudell ta' ferrovija li titlaq mill-istazzjon f'Birkirkara u mudell ieħor li jitlaq mill-Belt Valletta. Grupp ta' inġiniera u tekniċi li kienu jaħdmu f'din l-industrija uħud minnhom saħansitra tarznari bnew diversi makkinarji li anke jaħdmu bil-fuels. Diversi modelli wkoll huma abbinati mal-gwerra fosthom ajruplani u tankijiet. Tkellimna ma' Charles Mifsud li huwa segretarju tal-Aqda li organizza din il-wirja li tintemm il-ħadd fil-5 ta' wara nofsinhar. Għanna 17 sezzjoni li varjaw minn crafts li għanna xi membri femminili li jistgħu jagħmluha wkoll għal tipi differenti ta' modelli. Modelli jista' jkun mibni mill-modeler jew inkella armat bħala kit. Il-modelli jvarjaw minn arjuplani, militari jew le, tankijiet tal-gwerra, trakkijiet ċivili, karozzi, għandna ħafna karozzi sbieħ ħafna u mibni b'mod professjonali, vapuri, għandna sezzjoni interessanti kif forsi qed taraw dik il-biċċa temm fuq illi huma engineering ngħidulhom aħna ġifieri daw huma nies li kienu jaħdmu f'heavy industries u fit-tarzna meta kienet għadha teżisti, allura l-esperjenza tagħhom qed jużawha bħala hobby. U għalinna wkoll li dan id-delizzju huwa mezz ta' rilassament hekk kif ilu bin-namra għal dawn il-modelli sa mill-età ta' 8 snin u għatem jappella lin-nies biex jattendu għal din l-attività.